Gburi li rġajna ħanġibu tfal mill-Palestina biex nikkurawhom ġewwa pajjiżna. Però meta nara tifla kif se naraw fil-jiem li ġejjin li tilfet għajnejha minħabba dan il-ksuħat fuq livell politiku li qed isir, minħabba dal-egoizmu, minħabba li ħadd mu kapaċi jiddeċidi dak li huwa tajjeb biex ma nurtawx lil xi ħadd jew lil ħadd ieħor. Jien dik ir-responsabilità fuqi ma rridx nerfaħħa għax ma nemminx fiha. Mela allura pożizzjoni tagħna hija waħda ċara, permanent ceasefire fiż-żewġ gwerer, twaqqif permanenti jiġifieri tal-ġlied u nsaħħu l-paċi. Nista' nsaqsik domanda jekk kienx hemm xi ħadd tal-aħħar xhur li verament impoġġa l-aġenda ta' taħdidiet dwar il-paċi fuq il-mejda. Le, ħadd ma jrid ipoġġi bil-qiegħda b'serjetà, ħadd li naf li mhux qed jogħġbok ir-risposti tiegħi. Ħadd ma jrid ipoġġi t-taħdidiet dwar il-paċi b'serjetà fuq il-mejda. Ħadd. Għax kulħadd għandu l-interessi tiegħu, ultra evidenti li kulħadd għandu l-interessi tiegħu. L-interess tagħna jibqa' li tiġi ristabbilita l-paċi ma jibqgħux jitilfu ħajjithom tant u tant innoċenti u li fid-dinja ndaħlu l-istabbilità. Le għal min irid idaħħal u jsaħħaħ l-industrija tal-armament.